Ġiet imnedija l-kampanja Islands Clean Up għal din is-sena li qed tkun qed tħeġġeġ organizzazzjonijiet u waqti differenti biex jorganizzaw u jieħdu sehem f'tindif anke bilan li jiżdied l-għarfien ġenerali dwar il-protezzjoni tal-ambjent fil-widien u fuq il-bajjiet. Matul din il-kampanja l-entità governattiva Project Green qed timpenja ruħha li tħawwel żewġ siġriet għal kull tunellata ta' skart li tinġabar. Din ir-repetizzjoni tal-edizzjonijiet passati tant li s-sena li għaddiet kienu nġabru aktar minn 2000 tunellata ta' skart u fil-fatt tħawlu 4000 siġra ġdida. L-edizzjoni ta' din is-sena tnediet waqt tindif fil-wiet u l-bajja tal-ġnejna fejn diġà nġabar madwar tunellata ta' skart mill-impjegati ta' Project Green u tal-Ministeru f'attività ta' team building. Gruppi u waqdiet li jirreġistraw jingħataw l-għodot neċessarji bħal inkwanti basktijiet ġar tal-iskart u struzzjonijiet ta' sigurtà biex jiġi assigurat proċess ta' tindif sigur u effiċjenti. Sa dan it-tant il-parteċipanti se jkunu assistiti biex jiżnu l-iskart miġbur matul l-attività ta' tindif tagħhom. Dan l-iskart se jiġi separat fuq il-post f'ħarsien tar-regolamenti tas separazzjoni tal-iskart u materjali riċiklabbli li se jmur għal dan il-għan. Il-parteċipanti se jingħataw ukoll ċertifikat ta' parteċipazzjoni għal ħedma tagħhom lejn ambjent aħjar. Il-Ministru Dalli li naqdet mal-ħaddiema ta' Project Green fl-attività ta' Saving Our Blue appellat lil laqdiet u entitajiet mhux governattivi biex ikunu parti minn din l-inizjattiva. Fil-fatt din is-sena wkoll qegħdin norganizzaw l-Islands Clean Up bħala inizjattiva f'dawn ix-xhur biex inżommu l-bajjiet tagħna u l-widien tagħna aktar notfa. U llum qegħdin nappellaw lil kumpaniji, għaqdiet, organizzazzjonijiet, individwi biex jinaqdu magħna u jkunu parti wkoll minn din l-inizjattiva. Naf kemm inizjattiva bħal din tista' tkun suċċess, biss is-sena li għaddiet irnexxielna inħawlu 4000 siġra. U anke din is-sena ser naraw li għal kull tunellata ta' skart li tinġabar inkunu qed inħawlu żewġ siġriet.